Fid-dawl tal-kritika minn eluf ta' Maltin u Għawċin għal mod kif il-Gvern Laburista qed iqaċċat u jeqret tal kollox għexieren ta' siġar bl-iskuża li jrid iwessa t-toroq, is-Segretarju Parlamentari għall Kunsilli Lokali Silvio Parnis qal li għal dan il-Gvern l-ambjent hu priorità. Għal dan il-Gvern l-ambjent hija priorità. U kienet jitkellem waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar kemm il-Gvern wettaq dak li wieħed fil-budget għal din is-sena. Ħdejh kien hemm ukoll il-Ministru tal-Ġustizzja u Imbonnici. Silvio Parnis qal li l-Gvern jemmen fil-Kunsilli Lokali dan meta qabel elezzjonijiet ta' Mejju li għadda il-Prim Ministru Joseph Muscat innifsu ddikjara li l-Kunsilli qatt ma kienu xi super favoriti tiegħu. Ma qed ngħid xemm partikolari xi sigriet kbir, jien il-Kunsilli Lokali qatt ma kienu xi ħaġa super favorita tiegħi, straight ngħidhom l-affarijiet. Barra minn hekk kien dan il-Gvern li bidel il-liġi tal-Kunsilli Lokali b'tali mod li l-elezzjonijiet għalihom jibdew isiru kull 5 snin. Dan kien wassal biex żewġ sensiliet ta' elezzjonijiet lokali kellhom jiġu posposti b'kunsilli lokali f'fatt lokalitajiet saħansitra spiċċaw b'terminu ta' 7 snin. Saħansitra qal ukoll li l-Gvern qed isaħħaħ il-kumitati amministrattivi għalkemm naqas milli jgħid li l-istess Gvern ippospona l-elezzjonijiet għal dawn il-kumitati darbtejn. U minkejja li l-konferenza tal-aħbarijiet kienet dwar dak li suppost wettaq il-Gvern mill-budget, ftaħar ukoll b'affarijiet li bdew jitwettqu minn gvernijiet nazzjonalisti bħas servizz ta' Wi-Fi b'xejn fil-pjazzezz tal-lokalitajiet u anke l-vot 16 li llum daħal fis-seħħ wara li kien oriġinarjament propost mill-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu il-Ministru Imbonnici faħħar skemi li daħlu fis-seħħ matul din is-sena wara li tħabbru fil-budget mill-Ministru tal-Finanzi. Madankollu huma semmiex il-ħemel ta' taxxi u piżijiet oħrajn li ta' kull sena jiddaħlu matul is-sena u minkejja li ma jissemmewx fil-budget bħal żieda fil-prezzijiet ta' qatt ta' prodotti bażiċi li jollew matul din is-sena. U temm billi ftaħar li fuq kollox dan il-Gvern għandu track record li jitkellem għalih.